Aħjar bla ptit inkella bit-tabib. Nina kienet tħobb tikol ħafna l-ħelu u irħila titfa' f'żaqqa kull tip ta' ħelu li jeżisti. L-aktar tip ta' ħelu li kien joġobha huwa l-ġelat, speċjalment dak magħmul bil-għasel li bħal ħafna naħa l-oħra vera kienet tħobb. Is-sajf kienet tistennih bil-ħerqa, mhux biex imorru biss għall-baħar jomu, iżda minħabba li setet terġa' tieħu l-ġelat li kienet tant tħobb. Ta' kull filgħaxija, Nina flimkien mal-mama u l-papa kienu joħorġu għal passiġġata ma' xatt il-baħar sabiex jiffriskaw ftit u jittaffu ftit mis-sħana. L-aktar li kienet tieħu gost Nina kien meta jaslu sal-gabbana tal-ġelati. Malli tilmħu qarat tmur tiġri sabiex tixtri l-ikbar ġelat li seta tissib. Tal-gabbana kien drar lil Nina u kien jimlila tazza sħiħa bil-ġelat tal-għasel u wara jitfala ftit karawet fuqu. Il-mama u l-papa kienu jieħdu ġelat huma wkoll u flimkien kienu jmorru jpoġġu fuq bank sabiex jeħduh għall-kwiet. Kemm kienet tieħu gost Nina tilaq il-ġelat tal-għasel hija u tħares lejn il-baħar. Darba waħda Nina kienet qiegħda tilab il-bandli ma' tfal oħra. Filwaqt li l-mama kienet qiegħda tgħid kelma mal-ġenituri l-oħra tat-tfal. Nina telet fuq iż-żurżieqa u niżlet l-isfel għal darba 2 bilkemm ta' ċans l-oħrajn jużawha. Fejn minnhom semet il-van tal-ġelat ġej bil-melodija tradizzjonali tiegħu u minnu fih Nina telqet kollox u marret tiġri ħdejn il-mama sabiex tixtrila ġelat. Bħala għamlu sħaba l-oħra li kienu qegħdin jilagħbu magħha. Iżda l-mama ma riditx tixtri ġelat lil Nina u qaltilha li wara li kienet qed titħabat u tiġri ma kienx tajjeb li tieħu xi ħaġa kiesħa għax setet timrat. Aħjar bla ptit inkella bit-tabib. Nina iddispjaċuta poġġiet ħdejn omma waqt li baqgħet tħares lejn sħaba l-oħra illi marru jieħdu l-ġelat. L-għada Nina ġiet lura mill-iskola u malli l-mama staqsita kif marret il-ġurnata, hija qaltilha li kien hemm 4 minn sħaba li ma kinux marru l-iskola minħabba li kienu ma jifilħux. Tajt kemm qaltilha grazzi lill-mama li ma ħallitix tieħu l-ġelat il-ġurnata ta' qabel għax jaf kienet timrat bħalhom hi wkoll. Kellha raġun il-mama li aħjar bla ptit inkella bit-tabib. Tifsira. Aħjar wieħed jagħmel ftit sagrifiċċju meta jkun hemm bżonn, milli sabiex jaqta' l-aptit li jkollu jispiċċa jimrat u jdum ħafna aktar biex ifiq.